Hawnhekk għandna sitwazzjoni fejn għandna numru kbir ta' ħaddiema illi qegħdin jiġu trattati ta' tieni klassi. F'diversi oqsma jaħdmu ma' ħaddiema oħrajn li jagħmlu l-istess xogħol teknikament, però qegħdin ġismati ta' tieni klassi f'ħafna apparti mill-paga, anka f'kundizzjonijiet oħrajn bħal huma l-parking, ikel u kollox. Għandna sitwazzjoni llum fejn qarat fejn dawn m'għandhomx iktar fejn jipparkjaw, hawnhekk hawn barra mkien ma' fejn tipparkja, aħna qed nippretendu li dawn bħal ħaddiema l-oħrajn li jaħdmu ġewwa l-isptar ikollhom l-istess dritt sempliċi bħal parking. Illum għandna l-kwistjoni tal-parking, għadha għandna kwistjonijiet oħrajn, però dawn bil-kuntratturi ġdid m'għandhomx fejn jipparkjaw. Aħna qed nitolbu li jiġu stmati daqs il-ħaddiema l-oħra li jaħdmu hawnhekk. Minħabba l-ixu tal-parking inqara każ fejn dawna biex jipparkjaw iridu jħallsu. Il-paga tagħhom mhix paga eċċezzjonali u ma jaffordjawx li jħallsu dawn. Aħna bħala union tajna direttiva illi minn nhar it-tnejn ħajibdew dawn communication ban. La darba dawn huma stmati inqas mela jridu jagħmlu xogħol inqas. Minn nhar it-tnejn dawn la jwieġbu telefon u laqqas jillogjaw fuq il-kompjuter. Hekk wieħed jibgħat messaġġ li jew tismgħuna ndaqs jew inkella nagħmlu xogħol inferjuri.